Vince Muscat il-Koħħu qal li kien ilu jaf lill-aħwa George u Alfred De Giorgio għal 40 sena u tenna li kien u għadu jibża minnhom. Dan intqal hekk kif fil-qorti sar il-kontrożami ta' Vince Muscat hekk kif komplit il-kumpilazzjoni fil-konfront tal-aħwa Alfred u George De Giorgio li huma akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Koħħu qal kif il-post ġewwa t-tinda tal-patata fil-Marsa inbena minn George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż hekk kif dak iż-żmien ħu Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fowlu kienet jiskonta sentenza l-ħabs. Vince Muscat qal li lil Melvin Thoma kien ilu jafu żmien twil hekk kif kien jafu minn affarijiet illegali bħal lob fuq l-idej. Il-Koħħu qal li kien qallu l-Fowlu li l-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien niżel fit-tinda tal-patata u sab lil Darren De Bono magħruf bħala Topo. Hemmhekk Melvin Thoma kien qallu li għandu biċċa xogħol kbira. Ix-xut qal li Melvin Thoma niżel kemm il-darba fit-tinda tal-patata għal kif Alfred De Giorgio kien xtara mobile lil Thoma sabiex ma jibqax jinżel it-tinda tal-patata ta' sikwiet. Għal kif wara li xtara l-mobile baqa' jinżel xi drabi lejn dawk in-naħat imma kien jibqa' fil-karozza. Il-Koħħu għal kif huwa wassal lil Alfred De Giorgio ġewwa ħanut tal-kafe fl-Imsida għal 5 darbiet. Tnejn minnhom seħħu fis-sajf tal-2017 fejn Alfred De Giorgio qallu li l-flus qegħdin f'idejh. Ix-xut qal kif Alfred De Giorgio kellu jispara l Daphne Caruana Galizia u qal ukoll kif dik it-tip ta' arma ma kienx jaf jużaha. Fil-qorti qal kif huwa ma kien se jispara minħabba li jara minn għajn waħda. Vince Muscat qal li Alfred De Giorgio l-Fowlu u rieħ fejn toqgħod Caruana Galizia u l-karozza tagħha. Qal kif huwa flimkien ma' Alfred De Giorgio kien imorru jagħmlu lassa iżda qal kif qatt ma rawha. Meta mistoqsi dwar l-ewwel pjan li tinqatel Caruana Galizia fl-2015, il-Koħħu xi ħadd li kellu x'jaqsam ma' dak il-pjan u kien hemm nies oħra involuti fl-ewwel pjan. Lura l-pjan tal-2017, il-Koħħu qal kif Alfred De Giorgio kien qallu biex jerġa' jtieħ xi flus lura milli ngħata għal dan il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Huwa qal li talbu l-flus lura hekk kif l-affarijiet kienu qed jieħdu fit-tul. Il-Koħħu qal kif Alfred De Giorgio kien talbu parir sabiex ikellmu lil Chris Cardona u l-Koħħu kien qabel li jkellmu lil Cardona. Qal li waqt ma tkellem ma' Cardona dwar il-pjan ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fix-xhieda tiegħu il-Koħħu qal kif l-armi bħal rifles kienu jaħduhomlhom Jamie Vella u Roberta Juice, wieħed mill-aħwa tal-Maksar. Qal kif mit-tlieta li tawhom waħda biss baqgħet għandhom biex tintuża. Semma wkoll kif Vella u Juice kienu se jġibu 3 bombi minn barra. Vince Muscat qal kif daw it-tnejn kienu dawk li poġġew il-bomba taħt id-dajsa u anke l-mobile. Qal li darba minnhom iltaqgħu magħhom biex jispjegawlhom kif taħdem il-bomba. L-avukat difensur staqsa lix-xhud dwar il-pjan li jpoġġu l-bomba taħt il-karozza ta' Daphne Caruana Galizia waqt li kienet in-Notte Bianca u qal kif dak iż-żmien il-bomba kienet lesta.